Ħanqraw issa minn Mattew 27 vers 38 l-isfel. Dak il-ħin kienu mistuba miegħu żewġ ħallelin. Wieħed fuq l-lemin u wieħed fuq x-xelluk. U dawk li kienu għaddejjin inġurjawh. Iħarku rjushom u jgħidu: Int li ħadd iddistruġġi t-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lek innifsek. Jekk int bin Alla, inżel mis-salib. L-istess mod ukoll is-saċerdoti ewlenin mal-iskribi u l-anzjani żebilħuh billi qalu: salva oħrajn, frattant mhux kapaċi jsalva lil nnifsu. U s-sultan ta' Iżrael ħajinżel issa mis-salib u nemmnu fih. Fada f'Alla ħajħilsu issa jekk jieħu pjaċir bih. Għax qal jien bin Alla. U bl-istess mod ukoll il-ħallelin li msalbin flimkien miegħu kienu jgħajruh. Din l-kelma tal-Mulej. Mindu twelit law ġieli tantak il-ħsieb nibbiexi illi dil-ħajja tagħna hija ridikola u bla sens u ma tiswiex. Ngħid għalija meta kont żagħżugħ jiena dan il-ħsieb laqatni kemm il-darba. U forsi intom ukoll tajdu min jaf. Kollox jidher kif qal Salamun fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. Ħajja forsi radikola meta tqis ċertu affarijiet. Sakemm darba minnhom Ġesu ltaqa' miegħi u qal li int qal warajja. Segwini. U ir-radikolaġni li kien hemm f'moħħi beda jisfuma u jiġi fix-xejn. Bdejt nara l-ħajja sinifikanti ħafna. Ħajja mimlija, ħajja illi fija valur. Għaliex? Għas-sempliċi raġuni li Ġesu assorba fih innifsu, ħafu nnifsu r-radikolaġni tagħna l-bnedmin. Din is-silta li qrajna hawnhekk 3 darbiet jgħid inġurjawh, għajruh, żebilħuh. Ma tistax timmissjadi. Hawnhekk għandna lil Ġesu illi qiegħed jieħu dit-tortura emozzjonali. Ħadd minna ma jieħu pjaċir meta xi ħadd jgħajru vera. Ma Ġesu hawnhekk għandu baraxx ta' insulti, ta' inġurja minn diversi klassijiet ta' nies. U qed jissapportija, qiegħed joħodha fuq innifsu għalhekk jiena ngħid illi iva. Mingħajr Ġesu u l-passjoni tiegħu din il-ħajja tagħna hija redikola. Ma dik ir-redikolaġni Ġesu neħħiha minn fuqna u ħada fuq innifsu. It-tislib ta' Ġesu huwa l-avveniment ċentrali tal-istorja umana kollha. Bħalma jiena dilettant tal-astronomija minn kont ċkejken, tafu li x-xemx tagħna madwarha jduru diversi pjaneti. Id-dinja waħda minnhom, id-dinja ddum sena biex iddur max-xemx. Ma nafx hux veru, però smajt illi skoprew pjanet oħra issa illi ddum qalu ma nafx hux veru 4000 sena biex iddur dawra waħda max-xemx. Imma kull ma fis-sistema solari pjaneti, asteroidi, meteoriti, kometi, kollha iduru max-xemx. Ix-xemx mingħajrhom tgħaddi. Ma d-dinja tagħna u l-pjaneti l-oħra mingħajr x-xemx ma jgħaddux. U hekk huwa dan l-univers kollox iduru ma' Kristu. U għal-bidu u l-aħħar, l-alfa u l-omega. C.S. Lewis, l-apologista Anglikan, darba qal il-mewt ta' Kristu hija l-avveniment fil-ġrajja umana illi jekk ifalza, jekk mhux vera ġrat, kull pritkar u kull fidi ta' kull Kristjan isir totalment bla sens. Isir xi ħaġa radikol. Iżda jekk vera hija l-avveniment l-iżjed importanti fl-istorja umana kollha. Dal-għodu stajna morna u ingaġġajna ruħna f'attivitajiet differenti.
m'hemm xejn aktar importanti li npoġġu taħt is-smieħ tal-Evanġelju biex naraw x'inhi din il-ġrajja u kif tolqotni personalment. Nibdew naraw. Mattew l-ewwel qed jgħidilna li dak il-ħin kienu misluba miegħu żewġ ħallelin, wieħed fuq l-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Il-fatt li Ġesu kien identifikat ma' nies ħżiena u nnifsu il-bniedem perfett l-uniku wieħed illi onora lil Alla mit-tnissil sal-aħħar nifs tiegħu, issa huwa mixħud fl-istess kategorija ta' nies ħżiena, nies ħallelin, nies malefatturi, l-iskampli, il-ixxu l-mix tas-soċjetà li ma kienx ħaqhom jgħixu dawna kienu jisirqu minn nies oħra, flok ma jmorru jaħdmu onestament, u fl-aħħar inqatatilhom għall-mewt u Ġesu huwa mislub magħhom. Grupp ta' tlieta Ġesu qiegħed hemmhekk f'nofshom. U frattant din il-ħaġa għal darb'oħra bħalma qabel rajna li qasmu l-bisi tiegħu bejniethom twettqet il-profezija. Issa hawnhekk il-fatt li Ġesu qiegħed assoċjat ma' malefatturi fuq il-Kalvarju ukoll twettqet il-profezija f'Iżajja 53 fejn jgħid għalhekk se nqassamlu porzjon mal-kbar u se jaqsam il-bottin mal-qawwija. Il-bottin huwa dak li l-ġejt li s-soldati jiġbru wara l-battalja. Tajjeb mill-antladu tagħhom. Mela se jaqsam il-bottin mal-qawwija għax sawwab lir-ruħu għall-mewt u kien magħdud ma' trasgressuri. Kien magħdud ma' nies bla liġi. Dettall ieħor illi jkompli qawwili l-fidi tiegħi u tagħkom ukoll illi hawnhekk dal-qegħdin naqraw huwa l-pjan Alla li qed jiżvolġi issa quddiem għajnejna. Qed jiżvolġi quddiem għajnejna. Ġesu kien magħdud ma' trasgressur u frattant u nnifsu refa' dnub ta' ħafna u interċieda għat-trasgressuri. Ġesu il-fatt li kien mislub kien qed jerfa' dnub ta' ħafna, nnutaw. Kien qed jerfa', kien qed jidħol responsabbli għad-dnub ta' ħafna nies. Ta' ħafna nies. Mill-bidu Ġesu mara Ġwan il-Battista biex jitgħammed. U Ġwan il-Battista prova jżommu. U qallu imissek int tagħmel lili u mhux jien nagħmel lilek. Ma Ġesu bil-pulit qallu għamil kif qed ngħidlek jiena għax hekk huwa xieraq illi nwettqu kull ġustizzja. Ġesu mill-bidu identifika lu nnifsu mal-midinbin għalkemm ma kienx midneb il għaliex għandu f'qalbu l-interess tagħna. U għalhekk l-edewa tiegħu għajru infatti qalgħu ilu ħabib tal-Pubblikan u tal-Midinbin titlu li jixtaqlu, għax hekk hu. U ħabib tagħna biex ilbisna bil-ġustizzja tiegħu. L-Apostlu Pawlu jispjega fil-Korintin billi jgħid li dak li ma kienx jaf dnub, Ġesu ma kienx jaf dnub. Kien jaf dwaru iwa. Kien jaf x'inhu ser u qtil u wejra u idolatrija. Imma hu nnifsu qatt ma ċċappas bid-dnub. Dak li ma kienx jaf dnub, Alla għamlu biex ikun dnub għalina. Biex aħna nsiru ġustizzja tal-Alla fih. Biex aħna nsiru sewwa mal-Alla. Calvino infatti jgħid li dan sar biex nitalmu il-support tal-kastik dovut għal-midinbin u ħapostom sabiex niksbu l-libertà. Kristu ġifier identifikat mal-midinbin biex jeħlisna mid-dnub u jagħtina l-libertà illi nkunu nistgħu naqdu lill-Alla fil-ġustizzja il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ġesu ma tkexkix mill-mistħija u laqqas mill-vergonja ta' dawn in-nies li kienu qegħdin jgħajruh. Ħassa, ovvjament. Ħassa. Imma għal ferħ qiegħed qudiemu kien lest jissapportija. L-insulti li qala, it-tmaqdir, il-kritika baxxa u bla sens illi tefgħu fuqu. Xirċieva matul dak is-sitzijat. Meta kien imdendel ma' salib l-inġurja, z-żebblieħ, it-tajjir. L-infidili illi għandhom għajnejn u ma jarawx u d-nejn u ma jisemawx. Daqshekk japprezzaw il-kapolavur tal-Alla.
Hemmhekk għandna l-kapulavur tal-Alla, hemmhekk għandna l-xena, l-avveniment illi bih il-ħajja tagħna tagħmel sens. U ħlief tagħjir ma jindirizzawx lil Sidna Ġesu. Ġesu tabba blajb tiegħi jien kalli għafen nistħi billi offendejt il-Alla, ħatta kontriħ, irribellajt kontriħ. Per Ġesu tabba blajb tiegħi. Tabba blajb tiegħi. Għalfejn għandi nistħi minnu mela. Xi Kristjani jibqgħu mistħija daqsxejn mgerxin, daqsxejn riservati, il-min ikellmu dwar Ġesu, dik ir-riserva rridu niġġildula. Ġesu għalinna, kull min jistħi minni u minn kliemi f'din il-ġenerazzjoni adultera u midimba, jien ukoll nistħi minnu meta niġi fil-glorja ta' missieri mal-anġli mqazza. La ma nix għalfejn nistħu minn dak il ħabna u tali l-nifsu għalina. Idu mbagħad ukoll ngħaddu biex naraw l-inġurja, iż-żuffjett u t-tmasħir tal-bnedmin, vers 39. U dawk li kienu għaddejjin inġurjawh, ħarku rjushom u jgħidu int li ħadd iddistruġġi t-tempju u fit-3 jiem terġa' tibnieh. Salva jekk innifsek jekk kien tbinna Alla inżel mis-salib. U l-istess mod is-saċerdoti ewlenin ma l-iskribu l-anzjani żebbilħuh. Hawnhekk wieħed jiftakar kważi minn rridu f'Salm 22 illi jgħid parti minnu jiena dudu mhux raġel. Tmaqdira tal-bnedmin u mistmer min-nies. Kull min jarani jitmasħar bija. Ifetħu xoftehom, iħarku r-ras u jgħidu ikkommetta ruħu lis-sit. Ħaj jilliberaħ, ħaj jħilsu għax Alla jitaxxaq bih. Kliem miktub minn David dwar l-esperjenza tiegħu oriġinarjament. Imma jirrifletti b'mod aktar profond dak li kellu jesperjenza Ġesu fuq is-salib. Dew jgħidulu wkoll illi int li ħadd iddistruġġi t-tempju u fit-3 jiem terġa' tibnieh. Ġesu ma qalx hekk. Għawġulu kliemu. Ġesu infatti qalilhom ħottu dat-tempju u fit-3 jiem jien nerġa' nibnieh. Jiġifieri intom ħadd ħottuh. Ġesu qed jgħidilhom li intom ħadd toqtluni però jien għad neleb l-att viljak tagħkom billi nerġa' nqum rebbieħ fuq il-mewt. Dak li qal. Imma hawnhekk għawġulu rasu, għawġulu kliemu u bdew jisfidawh biex jinżel mis-salib. Fi żmien Neħemija, il-gvernatur illi mar lura Ġerusalemm meta sema illi l-belt bis-swar tagħha kienet imħarbta u mġarfa u mar lura biex jibnija u inkoraġġixxa lin-nies biex jibdew jibnu s-swar u ovvjament l-edewwa tal-Lut, Sanballat, Tobija u oħrajn bdew jiskoraġġuhom. U darba minnhom marru fuq Neħemija qalulu inżel ħalli nagħmlu konferenza bejnietna. U x'wed ġibhom Neħemija? Qed nagħmel xogħol kbir. Għalhekk ma nistax ninżel. Qed nagħmel xogħol kbir. Għalhekk ma nistax ninżel. Għala għandu x-xogħol jieqaf billi nitilqu u ninżel għandkom. U dan huwa kliem li joqgħod perfettament fuq fom Ġesu li se taqalilhom qed nagħmel xogħol kbir. Qed nagħmel xogħol hawnhekk fuq is-salib illi ħadd mu kwalifikat jew kapaċi li jagħmlu. U ma għandix għalfejn ninżel u qas irrid ninżel. Infatti Ġesu meta darba marru il-Griegi biex jarawh u jitkellmu miegħu, Ġesu qal issa ruħi hija mħawda. U x'naqbad ngħid missier salvani minn tissija kien qiegħed jirrealizza li l-passjoni qiegħda fil-qrib ħafna. Missier salvani minn tissija iżda minħabba fek ġejt għal tissija. Ġesu niżel mis-smewwiet biex jagħmel xogħol illi unikament u biss kien kwalifikat li jagħmel. U allura ma niżilx il għaliex mhuwiex mikri. Mhux mikri. Il-mikri jipprova the easy way out.
jipprova jara kif jista' jiffranka. Ġesu mhux impostur. U evidenza qawwija tal-kariga unika tiegħu illi rċieva mingħand il-Missier u stess qal. Dal-kmandament jiena rċivejtu mingħand Missieri. Għandi s-seta li nagħtija ħajti u għandi s-seta nerġa' noħodha. U allura hawnhekk naraw il-Ġesu ubbidjenti sal-mewt. Sal-mewt. Li kieku ma għamilx hekk kien ikun qisu pont fuq xmara min-naħa l-oħra, però dal-pont jieqaf nofsu. Ma tistax tgħaddi minn fuq. Le Ġesu bil-mewt u l-irxox tiegħu ipprovdilna il-modija biex ta' bilħaq naslu għand Alla mill-qowajn minnu. Bdew jgħidulu salva lek innifsek, salva lek innifsek. Luteru għandu kumment qawwi fuq din il-ħaġa meta bdew jgħidulu salva lek innifsek. Qal hawnhekk naraw it-teoloġija tax-xitan. Ix-xitan hekk jirraġuna. Salva lek innifsek. Hawnhekk għandna t-teoloġija tax-xitan miġbura fil-qosor. Aħseb fik innifsek. Lebda l-ġebel f'Ħobs, tiftakruha? Jew aqbes minn fuq il-quċċata tat-tempju. Għamil dil-bużullotta biex in-nies jemmnu bik. Mex ħafet murasa. Lebda l-ġebel Ħobs, fittex il-fama mundana, salva ġildek. Imma t-teoloġija ta' Kristu hija din. Insalva lill-oħrajn akkost li mutjen. X'differenza? Irid insalva lill-oħrajn akkost li mutjen. Imħabba akbar minn din ħadd m'għandu li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Jesù għandu l-ħbieb tiegħu illi ħafna minnhom bħalissa huma għadhom edewwa tiegħu, imma hu jaf li dawn għad jirrispondu għal sejħa tal-Evanġelju bħalma minn aħna. U allura aħna issa l-ħbieb ta' Kristu, mhux vera. Ir-rakkonti kompli jgħid illi bl-istess mod il-saċerdoti ewlenin ma l-iskribu l-anzjani żebilħuh bil-qalu salva oħrajn frattant mhux kapaċi jsalva lil nnifsu. U s-sultan ta' Iżrael ħajnżel issa mis-salib u nemmnu fih. Fada falla ħajjeħilsu issa jekk jieħu pjaċir bih għax qal jien bin Alla. Ħajinżel u nemmnu fih. Min ma jemminx irid il-provi issa. Vera? Irid miraklu issa. Illi ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Aħna nemmnu fih, aħna nemmnu f'Ġesu. Appuntu għax ma niżiex mis-salib. Kien ikun konvenjenti għalih, kien ikun jaqbillu għalih. Vera? Imma kif qalu jekk amħa ma taqax fl-artu tmut tibqa' weħeda. Ma jekk tmut, x'jiġrila? Tagħmel ħafna frott. Ejdu ngħaddu mit-tbatija biex niġu introdotti fil-glorja eterna. Biex jadduh bizmien bdew jgħidulu, bdew jikwotaw Sant 22 ikkommettu ruħek l-sit ħaj liberaħ, ħaj hilsu għax Alla jitgħaxxaq bih. U veru, Alla jitgħaxxaq bih, Alla jitgħaxxaq Ġesu ibnu. Kemm hija vera din, mhux vera. Kemm hija vera. U Alla liberaħ il-Ġesu u żgur li liberaħ. Mhux dak il-ħin, imma mat-tielet jum kif kien profetizzat ripetutament fil-kodba tat-Testament il-Qadim. Illi mat-tielet jum Ġesu kellu jeleb il-mewt. Ta' kollu fuq sfond ta' oppożizzjoni, kritika, tmaskir. Jerry Bridges, awtur Kristjan jgħid bħalma d-djamanti jiddu aktar fuq sfond ta' pannu iswed. Ġek tar djamanta tara sabiħ poġġja wara biċċa drab sewda u tara kemm vera tleq, mhux vera. Bħalma djamanti jiddu aktar fuq sfond ta' pannu iswed, hekk il-ħidma redentiva ta' Kristu tiddi aktar bil-qawwa meta titqiegħed f'kuntrast ma' dnubna u s-saħħa konsegwenti li kienet fuqna. U hawnhekk il-dnub tagħna jibbrilla kif aħna l-bnedmin ittrattajnieh lil dak li huwa immakulat, li huwa pur, li huwa blaħtija,
kif trattajnieh bit-tmaqdir u bl-insulti. Hemmhekk tidher l-iżjed il-mħabba tal-Alla lejna u fl-istess ħin id-dnub lampanti tagħna. Vers 24 mbagħad jgħid ukoll li bl-istess mod ukoll il-ħallelin li msalbin flimkien miegħu kienu jgħajruh qegħdin fl-aħħar nifsijiet ta' ħajjithom jafu li ma tantx fadlilhom ħajja u għadhom qegħdin jgħajru lil Ġesu li ċertament semgħu kemm għamel mirakli kemm fejaq nies u għaliex ma jaqbadx jieħu inizjattiva jeħles li nnifsu u jeħles li wkoll minn fuq is-salib. Dan huwa raġunar uman. Inizjalment it-tnejn insulta ħana nafu Luqa jgħidilna li wieħed fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu ikkonverta. Hija storja ħelwa ħafna meta naraw li wieħed minnhom nidem u bekk naraw kif is-salib huwa qisu inkwina. L-inkwina ta' dak il-ħaddiet li dejjem jimmartella fuqha tirċiev id-daqqiet tal-martell jew tal-mazza. Is-salib huwa inkwina li fuqha l-qalb titratta bħall-indiema jew inkella hija martellata f'ebusija traġika. Meta wieħed jikkonsidra s-salib u jikkonsidrah fit-tul u fil-font jew titwebbes iktar kontra Alla jew il-qalb tiegħek iddub tinħall u tgħid possibbli dak li dik it-tortura kollha għamilek maħabba fiha. Wieħed salva liħor intilef. U dik hija l-ġrajja tal-umanità. Daqs kemm hawn xi wħud li ħajsalvaw, ħajkun hemm xi wħud li ħajintilfu. Infern u ġenna. U rridu nifhmu bħalma qal Wistin ta' Ippona illi ħadd mhu mifdi ħlief bi ħniena mhux meritata. U ħadd mhu kundannat ħlief b'ġustizzja meritata. Mela, in-nies li finalment jispiċċaw jieħdu l-kastik għal dnubhom fl-infern huma nfushom ħajgħidu ħaqna dal-kastik. Ħaqna dal-kastik. Imma n-nies li għad ikunu fismew iġġodda u ġdida u r-rieta tal-Alla dawn ħajgħidu aħna oġġetti tal-ħniena mhux meritata tal-Alla. Mhux meritata tal-Alla. U allura hawnhekk għandna ħanidu hekk inċentiv għall-indiema u ma nistgħux nipposponu l-indiema tħallix għall-għada. Fġieħ kemm hemm tħallix għall-għada sakemm għandek in-nifs hemm l-opportunità għall-indiema, però ma tafx għada x'jista' jġib vera. Fil-proverbi naqraw infatti tiftaħarx dwar għada għax ma tafx x'jista' jġib il-jum. Inti tista' tassumi kollox miexi sew fuq ir-rubini qed tifhem, ma tafx x'jista' jħalek. U llum tista' tilqa l-istedina u ddur lejn Kristu. Għada ma tafx. Għada ma tafx. Din hija ġrajja li il-fatt li fil-Bibja kollha naqraw diversi nies li konvertew li jarfu lill-Alla. Hemm ħafna. Però każ wieħed biss hemm ta' wieħed li konverta fl-aħħar mumenti ta' ħajtu. Wieħed biss. Hemm wieħed li jirrekordjat li salva fl-aħħar net biex ħadd ma jiddispra. Iżda wieħed biss biex ħadd ma jkun preżuntus. Iva, l-grazza tal-Alla kapaċi tilħaqna fl-aħħar net. Imma jiena min issa nis-sogra. Il-ġili smajt wara li ikun ħallina xi ħadd. Imma forsi salva fl-aħħar. Well, kif tgħix tmut?
Jekk tgħix ħajja tajba, tmut mewta tajba. Jekk tgħix ħajja ħażina, normalment se jkollok mewta ħażina. Hawnhekk iridu nidħlu qisna fina nfusna ngħidu jiena dort lejn Kristu, għalfejn għandi nittratini, għalfejn għandi nħalli għall-għada din. Hawnhekk naraw il-Ġesu fis-saportu tiegħu qed jittollera din il-attakk emozjonali fuqu ta' tgħajjir. Imma Ġesu dana s-sapportiħa s-salvazzjoni tagħna. Infatti J.C. Ryle, l-Isqof Anglikan, jgħid ħa ninsew qatt li Kristu huwa eminentement salvatur paċenzjuż. Is-sapporta tmasħir, akkużi folozz u katteverija bla tgergir. Ġerraħ kollox biex jaħdem is-salvazzjoni tagħna. Is-sabar tiegħu għandu jkun l-eżempju tagħna u mewtu l-konfidenza tagħna. Ommi rabbiet 6 ġew. U niftakar tajt għaniju paċenza bikom biex insalva ruħi. Kienet għadha ma tafux il-mulej. Bil-paċenza tiegħi mhux ħansalva ruħi. Meta għarfitu lill-mulej imbagħad il-konfidenza tagħha dawritha fuq Ġesu Kristu. U hemmhekk sabet il-blata tas-salvazzjoni tagħha. Mela, iva, nimitaw lil Ġesu fis-sabar u l-paċenzja u s-saportu tiegħu. Nies li forsi jimpxuna, jgħajruna, il-sina daqsxejn laxk kontrina, iweġġawna. Nimitaw il-Ġesu, nis-saportu. Imma il-konfidenza tagħna trid tkun fuq il-fidwa tiegħu fuq is-salib, xejn inqas minn hekk. Bħalma ġieli nkantaw x'isem dan bniedem tuġieħ qalbin Alla li ġie biex jerfana minn ġolqieħ. Halleluja, Salvatur dan. Issa porta kull reat. Kien minn flok ikkundannat. B'demmu mixtri is-siġillat. Halleluja, Salvatur dan. Kien minn flok ikkundannat. Tista' tgħidha din bil-konfidenza. Li Ġesu kien minn floki ikkundannat, ħal-kundanna tiegħi. Ir-redikolaġni li kienet fuqi refaħħa fuq innifsu. Il-ħtija tiegħi refaħħa fuq innifsu. Din hija l-fidwa imprezzabbli illi tajjeb illi aħna nimmeditaw spiss fuq. L-fidwa imprezzabbli. Il-pastor Ingliż Thomas Watson xi 300 senilu da. Jgħidilna id-dottrina tal-fidwa b'Ġesu Kristu hija dottrina glorjuża. Hija l-mudullun u l-kwintessenza tal-Vanġelu. Il-Vanġelu biex nifhmu il-fidwa. Illi Kristu ħallas il-prezz biex int ma tibqax lil sir ta' dnub taħt il-kundanna. Ma jagħtik il-libertà. Hija l-mudullun u l-kwintessenza tal-Vanġelu l-fih jinsab il-faraġ kollu tal-Kristjan. Kbira kienet il-ħidma tal-ħolqien. Kemm kien Alla il-ħallieq meta ngħidu nemmen falla wieħed il-missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Ix-xjentisti li jistudjaw l-univers għandhom li ċkan idea sa fejn iwassal l-univers u kemm hu kbir. Kull sena dejjem irridu jirrevedu l-pożizzjoni tagħhom. Huwa ikbar milli qegħdin nimmaġinaw. U frattant iva, kbira kienet il-ħidma tal-ħolqien. Iżda ikbar hija l-ħidma tal-fidwa. Sewa aktar biex jifdina milli biex jagħmilna. Biex ħalaqna tkellem kelma. Biex trana lura li nnifsu seħħ it-tixrid tad-demm. Il-ħolqien huwa biss il-ħidma ta' swaba tal-Alla, mentri l-fidwa hija x-xogħol ta' drijaw. Dik hija. Biex Alla ħalaq univers tant lilin mill-fehma tagħna. Huma x-xogħol ta' subaħ qisu tifel kejk qed jilgħab bit-tafal. Imma biex salvana kellu jikxef drijaw.
Il-qawwa talla li tidher fid-djufija ta' Ibnu Ġesu li bija għeleb il-mewt u għamilna eredi ta' smawiet. Bir-raġun Pietru l-Apostlu jgħidilna li intom miftija b'dem prezzjuż. B'dem prezzjuż bħal ta' ħaruf bla difett u bla teba, dem ta' Kristu. Magħruf bil-qudiem minn qabel il-pedament tad-dinja. U Alla jqed jurina kemm il-darba u kien magħruf minn qabel ma bdiet id-dinja. Kif urina hekk? Billi dawk il-ħafna profeziji li tkellmu minn qabel dwar x'kellu jiġri fil-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Magħruf minn qabel il-pedament tad-dinja imma huwa manifestat fl-aħħar ta' żminiet maħabba fikom li permezz tiegħu temmnu f'Alla. Permezz ta' Ġesu jiena nemmen f'Alla. Iva, il-ħolqien jikkonvinċini li hemm Alla, però huwa Alla vag, ma nafx kif inhu, naf li huwa qawwi meta tħares lejn il-ħolqien, imma x'naf iktar dwaru. Permezz ta' Ġesu jiena nemmen f'Alla. Ġesu biss kien kapaċi min jara li jara l-missier. Hawnhekk qegħdin naraw lil Alla fl-aħjar tiegħu. Fl-aħjar tiegħu. Moti għalina. Permezz tiegħu intom temmnu f'Alla li qajmu milli mwietu taħ il-glorja biex hekk il-fidu u t-tama tagħkom huma f'Alla. Dan huwa x-xenarju li għandna qudiemna llum. Diversi spettaturi illi qegħdin bil-kummenti tagħhom, bit-tajjir tagħhom jimmaltrattaw lil Ġesu il-perfett. Però taf li intu wkoll spettatur tal-Kalvarju? Aħna m'għandniex għalfejn illi ikonna statwi jew stampi jew pitturi illi juru il-Ġesu msallab, m'għandniex għalfejn. Il-kelma miktuba u l-kelma mismuwa hija biżżejjed għall-fidi tagħna, hija biżżejjed. Il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mill-kelma ta' Kristu. U allura hekk kif aħna qegħdin f'dan ix-xenarju tirrealizza li intu wkoll inkluż f'dak ix-xenarju Alla qed idaħħlek fix-xena. Il-verdett tal-bniedem hawnhekk Ġesu ħati, vera? Ġesu ħati u ħaqqu it-tajjir tagħna. Il-verdett Alla però huwa glorja. Għaliex ftit oħra ħanaqraw li Ġesu irot ruħu jindifen imbagħad il-ħadd filgħodu n-nisa jmorru jfittxu il-qabar tiegħu jsibu vojt. U dik hija storja illi taxxa ir-ruħna u tagħtina tama ġenwina, X'inhu l-verdett tiegħek allura? U l-verdett tad-dinja? Illi twarrab il-Ġesu, tirredikola l-Ġesu, ma trix taf bih, jew inkella il-verdett Alla, taqbel ma' il-verdett Alla, illi Kristu huwa glorjuż anke fit-tislib tiegħu. Kemm il-darba Ġesu jekk meta intom tollu lil il-bniedem imbagħad tkunu tafu. Kif tiddeskrivilek innifsek? Wieħed illi tħarrek rasek bħal dawk li kienu għaddejjin biex jiżżuffjettaw ħarku rashom quddiem Ġesu, jew inkella li tilwi l-irkoppa tiegħek u tistqarru bħalma hu tassew. Il-kurjos, is-sit suprem illi bih inħoloq kollox, illi sawrek u għamlek. Għadek tiddubitaħ jew qed taftaħ. M'hemmx, ma naħsibx li hemm triq oħra. Jekk tgħid li ħanistenna ftit, ħanaħsibha ftit, għadek qed tiddubitaħ. Meta l-qalb tafdaħ hemmhekk tistrieħ. Hemmhekk iva issib l-irpos tagħha. Antik daqsxejn ta' inċentiv, daqsxejn ta' imbuttatura. Kemm priedka Ġesu matul il-ministeru tiegħu? Kemm fejjaq nies, vera? L-erba' Vanġeli huma mimlija bit-tagħlim ta' Ġesu u bil-diversi mirakli li jagħmel. Frattant, is-salib huwa l-pulptu li minn fuqu Kristu priedka l-aqwa priedka tiegħu. Għana kultant ngħidu il-priedka fuq il-muntanja, Matteo 5-7.
L-aqwa priedka ta' Ġesu kienet fuq il-pulptu tas-salib. U x'kien is-suġġett ta' dik il-priedka? Imħabba lill-edewwa. Imħabba lill-edewwa. Anke dak li kien qed jgħajru x'qallu tassew ngħidlek illum stess tkun il-ġenna miegħi. L-imħabba fl-aħjar tagħha vera. L-imħabba li esprimitruha missier ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. L-aqwa priedka bl-emil, bid-der, bil-provi. U minħabba fih ukoll, minħabba s-salib, joffrilna l-aqwa fejqan tiegħu. L-aqwa fejqan tiegħu. Fejn qed torox il-magħtuba, il-paralizzati. Però l-aqwa fejqan tiegħu, il-fejqan tar-ruħ. U tal-ġisem ukoll. Fl-aħħar jum meta Ġesu jirritorna iva, il-ġisem tagħna se jkun imfejja għal kollox. Jista' jkun ħajċedi għal mewt, ma Ġesu qal illi daw kollha li tagħna il-missier jien se nqajjimhom fl-aħħar jum. Ġesu allura jsalvana fir-ruħ minn issa stess illi naddafa jagħmilha bajda bħas-silġ preżentabbli quddiem Alla. Il-ġisem tagħna Ġesu wkoll jgħidilna illi għad ikun jixbaħ il-ġisem glorjuż tiegħu. Inkiteb ħafna u ġew komponuti ħafna innijiet u għanijiet dwar din it-tema glorjuża qudiemna, il-kruċifissjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Waħda minnhom illi ħallitilna ħafna għanijiet sbieħ tal-ħaġab, Fanny Crosby. Waħda minnhom tajt lil-Alla kull glorja għal xogħlu qaddis. Tant ħabna fis-sew illi provdilna qassis li tallu nnifsu b'offerta għad-dnub u sar ir-raj veru għal minnu mitluf. Infaħruh. Isimgħu leħnu llum. Infaħruh ħajkun ismu meqjum. Ejjew għand missierna permezz ta' Ġesu u għatuh il-glorja la taf minnu. Taf minnu. Jekk taf minnu għatih il-glorja. Huwa ir-re tar-rejiet hawnhekk ir-redikolat immissa glorifikat. Għad fadal wisalik. Int min int nixtieq indurkom wieħed waħda ngħidilkom fixit. Fejn wasalt. Terġa' tiġina l-mistoqsija illi Pilatu staqsa lil-folla. Mela x'se nagħmel b'Ġesu imseħer Kristu? Nixtieq insaqsilkom x'għamilt bih? Il-bluwa tagħna tinkixef jekk ngħid għadni qed naħsibha. Għatini ftit ċans. Ja ngħid għamil pass għatfadal wisalik. U jitolbu lil Ġesu. Forsi issa stess. Intu seħ l-ħadd ieħor la tinsiex lili. Amen.